Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Wara il-gwerra, mijiet ta' tfal intbagħtu lejn l-Awstralja għand il-patrijiet biex ikollhom ħajja aħjar, iżda sabu destini kraħ jistennihom. Din hija l-istorja tal-aħwa Peter, Raffael u Meniel Lul minn Bormla li hija rakkuntata fil-film ta' Derry Sultana bl-isem ta' Who Would You Tell. Dawn it-tlet tfal ġew abbużati minn saċerdoti f'istituzzjonijiet tal-Knisja fil-punent u n-nofsinhar tal-Awstralja. One News tkellem mad-direttur tal-film Derry Sultana. Din hija storja dawn it-tlet tfal pruvaw jgħiduha kemm il-darba meta kienu tfal u għalaw daqqa ta' ħarta, letteralment meta ma jirrapportaw il-pulizija u affarijiet hekk. U fl-aħħar issa għandhom l-opportunità li toħroġ l-istorja. Din il-ġrajja fiha ħafna rakkonti storiċi. L-istorja minsuġa b'ħafna affarijiet storiċi. Għandi il-Monsinjur Filip Kalleja, waħda mill-aħħar intervisti li ta' qabel ħallina, li hu kien involut dil-iskema fi żmienu. Għandi fija l-Henry Frendo, historian. Fija ħafna elementi storiċi li għabelek. Plus li għandek tletti tfal, għadni seħilom tfal għavalli għandhom 70 sena, li qed jgħidulna l-istorja tagħhom u kif affettwatom.